Tħabbret il-mewt tan-notar Anthony Spiteri de Bono li huwa raġel tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u kellu 78 sena. Il-notar Spiteri de Bono miet kawża ta' komplikazzjonijiet ta' saħħa u f'dan il-mument diffiċli l-Uffiċċju tal-President talab li tiġi rispettata l-privatezza tal-familja. Anthony Spiteri de Bono kien mill-Belt u twielet f'Novembru tal-1946. Il-notar Spiteri de Bono kien iżżewweġ lil Miriam Spiteri de Bono fi frar tal-1979. Il-koppja Spiteri de Bono għandhom 3 tfal. Anthony Spiteri de Bono kien nannu ta' 4, Alexandra, Paul, Pippa u Beppe, u kien daħal għal kors tal-liġi fl-Università ta' Malta feta pjuttost kbira u kienu bosta in-nutara u avukati illi selmu l-memorja tiegħu partikolarment ex-studenti li jiftakruh fil-kors. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sellem il-memorja ta' Anthony Spiteri de Bono, l-istess għamel il-Prim Ministru, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Mezzola u l-Speaker tal-Parlament Malti. Bernard Grech minnaħat jew deskriva l-notar Spiteri de Bono bħala raġel awtentiku, umli u ġentili kemm meta kienu flimkien fil-kors tal-liġi, kemm bħala kollega u anke fil-qadi ta' dmirijietu bħala ir-raġel tal-President ta' Malta.